Gloria lil Mulej! Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin minn madwar Malta u Għawdex, aħwa Extended Family River of Love u aħwa oħrajn li issegwuna minn pajjiżi oħrajn Maltin li segwu dan il-ministeru minn pajjiżkom li titkellmu bil-Malti. Ejja nitolbu flimkien ħalli nirċievu l-kelma tal-Mulej. Itolbu miegħi. Missi Qadis, ingrazzjawk illum tal-privileġġ li jiena nista' nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek. Ħalli l-kelma tiegħek tinfidli qalbi, biddilni, titrasformani. Mulej Qadis nirringrazzjak u nagħtik glorja. Illum Mulej jiena lest nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek u naf li qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb tal-Luqa kapitlu 15. Jekk forsi smajt messaġġi simili ta' dak li nitkellem illum, subkonxjament talaq x'widnejk għax tgħid hija dan ġieli smajt fuqu u dal-messaġġ ġieli smajtu. Xi kultant il-Mulej ipoġġilek kelma f'qalbek u jagħmilha ċar li dak li jridek titkellem fuqha. U ma tanti tkun predikatur tibda tgħidlhom mal-Mulej ma din mhux tiġa nafu fuqha, din mhux tiġa smajnija. Ftakar li apparti li inti anke tkun smajta xorta tista' tirċievi minnha, il-fatt li inti żomm attitudni tajba diġà titgħallem lezzjoni tal-umiltà. Imma apparti minn hekk dejjem Alla jkollu kelma friska għalik. Ftakar darba ħabib tiegħi qalli jien dejjem l-istess ħaġa tgħid, qedlu qalbi, il-Vanġelu huwa 2000 sena l-istess, ta' ħanbidlu jien. Ġifieri ma kienx insult għalija u minn għalih bħal speċi ħajinsultani, imma ma kienx insult. Anzi, turi konsistenza, amen. U Ġesu huwa l-istess il-bieraħ illum u għada. Imma dal-messaġġ tal-lum huwa għandu titlu bħal kull messaġġ ieħor. Kemm iktar? Bil-Ingliż, how much more? Diġedni fil-spiritu tiegħi ġedni dil-kelma xi 3 ilu jew 4 xi ħaġa hekk. U ma telqitx mill-ispiritu tiegħi. U il-Mulej dejjem issa drajt, issa nipritka fuq kemm ilu. Fuq 27 sena nipritka. U drajtu issa l-Mulej poġġilek kelma waħda u minna jagħmel buffet. Inti titla' hawnhekk taħseb tgħid ħajkolli biżżejjed xi ngħid. Imbagħad tibda tgħid ħajkolli ħin biżżejjed biex ngħid dak kollu li għandi. Dawk li tippritkaw dajt jiġrilkom hekk. Amen. Amen. U jiena jkolli kelma waħda, brum. Grazzi Ġesu. Fil-ktieb tal-Luqa kapitlu 15 għandna il-parabola popolari li min jaf kemm smajnija anke meta konna fil-passat fir-reliġjon ta' Ruma. Ma fiha xejn ta' li tisma' dil-parabola x'hija il-kelma talla xorta. Tismagħha jekk hux minn ta' Ruma, jekk hux minn tal-Amerika, jew minn taċ-Ċina u tal-Awstralja hija l-kelma talla. Imma dejjem hemm xi ħaġa friska li l-Mulej jipprova jorik. Amen. Ħanaqra ħħirkom, mhux ħanifoka fuq il-parabola, ma ħanifoka fuq prinċipju. Ħamu nibdew minn Luqa 15 u ħanaqraw minn vers 11. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missieru missier għati s-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew wisq ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbijat. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja imtajra. Meta ħala kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jera il-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jiklu l-ħnieżer, ma ħadd ma kien jagħtih.
Meta titlaq minn dar il-missier, qas il-ħnieżer ma jħennu għali. Imbagħad daħal fih innifsu u qal kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobs bix-xaba u jien qiegħed immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand il-missieri u ngħidlu isimgħu issa xi ħaġa li għal xut minnkom ħassir revelazzjoni. Missier, nibt kontra is-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix. I don't deserve it. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Min jiġi l-ewwel il-missier jew l-iben? Min jagħmel l-iben iben? L-iben jew il-missier? Min jagħmlek iben? Mela kwalinkwa iben ma jagħmilx lilu nnifsu iben, jagħmlek il-missier iben. La għamlek il-missier iben, whether you think you deserve it or not, fajneħ tibqa' tissejjaħ iben. Għax mhux inti li għamilt lilek innifsek bint jew iben u għamlek iben. Però meta ma jkollokx revelazzjoni healthy tar-relazzjoni u tal-imħabba tal-missier lejk, inti tibda taħseb li jista' jrid jistħoqlok. You need to deserve it. Bwieħed dan l-iben qallu jien ma jisħoqlix nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Mill-lavranti inti trid xi trid. Xogħol. Min uliedek inti trid relazzjoni u imħabba. Qam u tela għalant il-missieru, iżda kif kien għadu il-bot missieru, lemħu u tħassru. Ħass kompassjoni lejh. U bġerja waħda mar jinxteħed fuqhom u jbisu. Hemm ħafna messaġġi fuq il-imħabba tal-missier, fuq il-missier, li fuq YouTube iżimgħuhom. Missier qallu libnu, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jisħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek? Iżda missier injora totalment u x'qallu dan l-iben. Meta qallu issa ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu. Libsuwulu ċurket f'sebaħ u s-sandli f'riġleħ. Ġibu l-oġol l-imsemmen u waqtluħ. X'għamel il-mulej? Għamek x'għamel il-missier? Għamel ħafna aktar. He did much more. Much more. Ġiblu l-oġol l-msemmen u waqtluħ. ħaniklu u namlu festa. Għax dan ibni li f'moħħi qatt ma sar għaddej jew skjaf kien mejjet u raġa qam. U kien mejjet minn punta di vista tiegħu. U kien mitluf u nstab u bdew jagħmlu festa. Darba kont qedtilkom di ħanna repeti għal minn ma samaħħiex jew minn nasija. Mela ibnu l-kbir, il-grande fratello, mill-bibja ħadu għadik ta' kien fil-għalqa, għalek tex kemm jagħmlu ħmiġ. Huwa wri reġa' lura kif wasal rib id-dar sama daq u sfin. Sejjaħ ħadwet mill-qaddejja u staqsih x'kien dak x'kien. Hawn ħuk għallu dak u missierek qatillu l-oġol li msemmen għax raġa' kisbu
qawwi u sħiħ. Il-Grande Fratello inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara qal il-missieru, ili daw is-snin kollha naqdik. Inni daw is-snin kollha naqdik, da kien ibnu jew le? Da il-Grande Fratello kien ibnu jew le? Kellu mentalità tajben? Hemm ħafna messaġġi please morru simgħuhom. They will liberate you. Inni daw is-snin kollha nagħmel dan għalik, nagħmel din għalik, nagħti daw il-flus, ngħin il dawk il-foqra, nagħmel il-missjoni, nevanġelizza, għad nagħmel affarijiet għaliex għadek ma fajaqtniex. Inni nagħmel hekk, imur il-Knisja ma nitlibx Bible study, nagħmel it-talb. Għaliex inti għadek ma bariktniex? Kemm inġustu il-mulej? Inġust il-mulej? Kien hemm wieħed li qallu inti inġust. Ovvjament, jekk inti ma tkunx tafu hekk taħseb li hu. Ili daw snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtilek qatt. U kieku għattajtni ġidi. Lili. Sorry, tajtni gidi. Ġidi, parta minn ġidi. Lili biex namel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek laqas qallu ħijja. Qallu dan l-iben tiegħek. Li bela għalek ġidek man nisa zinja. U lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Għallu missieru, ibni. Ibni, hello. Inti dejjem miegħi. Dak kollu li huwa tiegħi. Min dejjem kien tiegħek. Kull mod tiegħi huwa tiegħek. Din il-parabola x'qed tallimna? Dak kollu li huwa Alla tiġewwa tiegħek da. Dak kollu li huwa Alla tal-eżerċiti huwa tiegħek. Dak kollu li huwa Alla li jista' kollox huwa tiegħek. Liema, x'inhu tiegħi? Le mhux il-gidi biss. Il-merħla kollha. Ir-razzett kollu. L-ikel tal-bejjem kollu. Il-bejjem kollha. Fejn joqogħdu. Dak kollu tiegħek da. Dak kollu li huwa tiegħi, Alla x'qed jgħidlek lilek. Dak kollu li huwa tiegħi, diġà huwa kollu tiegħek. U x'għamilt biex akkwestajtu da? Zero. U x'tagħmel biex titilfu? Issir għaddej. Hemm kors semmejtu llum ma xi aħwa meta għamilna l-kors għamilna tliet nallem fuq l-ushers u l-greeters. Hemm kors simgħu għamluh jismu Uliet għaddejja fis-saltna. Jekk inti għadek tqis lilek innifsek bħala għaddej ta' Alla, inti irbatt lilek innifsek fi skjavitu. Aħna maħniex għaddejja, aħna uliet naqdu. We are not servants, we are sons that serve. We are sons and daughters and serve out of the identity as a son, not out of the identity as a servant. Il-għaddej dejjem jipprova xjara xħajja kwista u jrid jaħdem għalih. Liben jirċievi minħabba li huwa werriet ta' dak kollu li għandu Alla l-missier. Kollu.
nifhem li għaxrut minnkom li ġejtu minn reliġjon li titissawwat lilek innifsek biex inti tuħu barka. Li inti tittamel il-wedit marrux ma taqaddisin biex forsi Alla jisimek. Però jista' jkun ġejt minn reliġjon ukoll mod ieħor li inti tkun qaddis, m'għandi xejn kontra li tkun qaddis. Nemmen fil-qdusija. Semma sena ftit, dat tifel, meta Alla qallu kollox huwa tiegħek, ilu kollox minn dejjem kien tiegħek. Meta kien tiegħu? Meta kien ma' ħnieżer l-affarijiet kienu tiegħu. Iva, qatt ma ħadhom lu Alla. U ma kienx qed igawdi minn dak li Alla kien diġà tah. Għaliex ċertu nies ma jirċevux, mhux għax Alla ma jirċitihom, għax għandhom problema li mhumiex qed joperaw bħala uliet, joperaw bħala orfni, joperaw bħala għaddejja skjavi. Xaħna l-kelma għaddejja hija xi ħaġa kelma sabiħa, xaħna naqdu li bentalla ġi biex jaqdi u aħna naqdu. Imma ġi bħala iben jaqdi, jaf li huwa tiġà maħbub, mhux qed jipprova jiġi maħbub. Jaf li diġà huwa aċċettat, mhux qed jipprova jiġi aċċettat. Jaf li diġà huwa maħfur, mhux qed jipprova jaħdem biex jiġi maħfur. Qed tifhem? Allura l-bniedem li jopera hekk jaraf li dak kollu li huwa Alla l-missier x'għandu għal l-missier? Ejli x'm'għandux għal l-missier? X'm'għandux, ejja kelmuni. X'm'għandux? Bravo, x'm'għandux? Mart m'għandux? Dak mhux tiegħek. Saħħtiet m'għandux? Dak mhux tiegħek. M'għandux dnub? Dak mhux tiegħek. Imma mill-lat ta' proprjetà x'm'għandux Alla, x'mem mhuwiex t'Alla. Xejn kollox huwa tiegħu. Ma jekk inti tifhem b'rivelazzjoni li inti iben u bint, kollox huwa tiegħek. Kollox huwa tiegħek. Issa nisimgħuni, ħa norikom ċertu skritturi li intom tafu bihom dawn. Għaliex ħafna nara jien inni fil-Ministeru bil-grazzja tal-Alla ovvja. Inni 7 kemm ilu. Inni fil-mulej 27 sena u inni fil-Ministeru qisu bejwetu ieħor b'xi 25. Jew iktar. Imma anyway. L-iżbalji li nara li jsiru minn ħafna Kristjani ma jsirux għax jobodu lil Alla u laqqas isiru għax jobodu lill-Kristjan. Erħuli li hemm ħafna li joperaw out of order. Imma ir-raġuni hija di, il-bottom line current hija di. M'għadhomx joperaw bħala walied, qed joperaw bħala skjavi. Meta inti għandek nies, persuni fil-ġisem ta' Kristu, that unless they do, issa, nfakkarkom tgħid li passer inti tgħidilna li aħna kollha suppostanna ministeru u middu jdejna nagħmlu xi ħaġa. Mela ovvja, 100%. Tinsiex, aħna fellowship, and it's a warship, not a cruise liner. Everybody on board serves. Nobody's a tourist, just having fun. Amen? Issa, we're having fun in the sun. Yes, amen? Alleluja. Imma kulħadd abbordo tal-vapur jagħmel xi ħaġa. Imma inti topera bħala eben. Topera bħala eben, għax faċli tispiċċa topera bħala skjav. Issa l-eben għandu l-qaddejja tiegħu. Fid-dar tal-missier għandu l-qaddejja tiegħu. L-eben huwa sekur li Alla jħobbu mhux għax jagħmel xi ħaġa, Alla il-missier ħabni għax huwa missieri. Għalhekk ħafna min nies meta jidimbu, għaw xi ħadd jidnebaw jew dineb. Kif jidneb ma jiġix iktar il-Knisja. Għadni kif kellim bawet minnhom issa, qabel ma ġejt il-fellowship. Għax issa nħossat ila niġi il-fellowship. Għala. Għaliex għadu ma fehmx li inti jeben. Il-missier qatt ma ħajkeċċi lill-uliedu. Alla jifraħ meta jara l-uliedu jiġu lura lejn id-dar, mhux keċċihom. Amen, imma x-xitan x'jagħmel? Jaksek, jipprova jikkundannak biex inti tibqa' l-bogħod u jibda u joqgħod iżejjen lek
Ara xamilt missek tistħi, s-saħat mur il-fellowship, s-saħat mur il-knisja. Sawa, u jġibek, jekk kien xilu, jipprova jwaqqak fil-kundanna ta' għax ma milġ bizzejiet, għax ma ħdimx bizzejiet. Ismawni aħwa. Meta jina u inti naqbdu relazzjoni li aħna u liet, you rest. Inti tistriħ ta' you rest. You don't struggle anymore. We should not be struggling. Aħna mux suppost nistragiljaw. Aħna suppost nistriħu daw kolla li jemnu daħlu fiex. Fil-mistriħ. My question to you is, are you resting or are you wrestling? I'm not wrestling. When we say kelma we wrestle, maħna we wrestle, laqqas we fight, terġa, we wrestle. Ġifiri jem tip ta' struggle. Jem tip ta' struggle mal-pjan u mal-realm diabolico, ta' demonju. Li jipprova joppressak, jew jerġa' jpoġġi lura fuqek dak li Kristu ħareżek minnu. Hemm dak it-tip struggle. Imma anka dak l-istragel, l-iskrittura tgħidlek imma aħna kapaċi nelbu dak kollu permezz tal-fidi, permezz tal-armatura tal-la, permezz tad-dem ta' Kristu. Jiġifieri l-istragel li niffaċċjaw xort tal-mulej iwedek vittorja fuqha. Mhux inti stragel tal-qara, issa dej mill-istaġun ta' stragel. Le, jiġi stragel u ħalla jgħidlek u inti tista' teleb da kollu permezz tal-armatura ta' Kristu, l-armatura tal-la. Amen? Għandna rikom xi skritturi. Morru fil-ktib ta' Mattew kapitlu 6. Mattew 6, taf x'inhu il-kunċett ta' Mattew 6? Mattew 6, Ġesu qed jgħallem lid-dixxipli kif joperaw bħala quliet ma' missierhom u kif alla l-missier iħares lejhom. Ismawni aħwa. Darba l-mulej kont għadni ngħix l-Amerika u kien għalli kelma. Għalli san, għalli if you see yourself as the owner of things, you will always fight not to lose it. Because that's how you've achieved it. Ġifieri, jekk inti tara lilek innifsek bħala owner tal-affarijiet li Alla tak, inti dejjem ħadd tgħix fil-biża' li titlifhom. If you see yourself as a steward or as a son, you can't lose it because already they belong to the Father. Ma tistax titlifhom. Jekk inti tara lilek innifsek bħala irwerrit għax mhux inti akkwestom Alla għalik, mela dak li Alla akkwesta għalik ma tistaqgħu tilfu jekk inti topera b'mentalità ta' ben. U Alla l-missier irid li jilkom il-lejla dik hija l-kelma. Li jekk ħabbek anke bħala midneb, bħala għadu, kemm iktar iħobbok mhux daqsta, hemm iħobbok iktar bħala ibnu. Jekk kien hemm mument fejn ħajtek li Alla seta' tak daqqa ta' siku dalaq l-infern, mhux issa meta sirt iben, imma meta sirt kont għadek midneb. Il-fatt li sirt iben, issa laqat. Number one tiġa ma kienx kontrik fis-sens la inti ma kontx għadek taf kont għadek bil-ignoranza xil-Bibja tgħidlek fejn hemm l-ignoranza Alla jgħalqana jgħinek u jifhem li hemm ignoranza. Għalkemm mhux iġġustifikat u xorta tista' tintilef jekk ma jkollokx il-Kristu. Imma il-fatt li inti llum sirt iben, għandikom eżempju. Daw ħad tifhmuha jekk intkom kellkom jekk inti missier u għandek l-ulied, jew kellek inti missierek li jħobbok. It-tfal tiegħi jien ġieli ngħidilhom, jgħidulhom, Josiah, Mikael, come here. What do you want, Daddy? Nothing. I just want to hug you. Xej, irrid hug you. I just want to kiss you. I just want to love on you. Mux, Daddy, what do you want me to do? Stop doing before you get the revelation of being. Iqaf prova għamel għaliex ħanidilkom aħwa. Ħafna Kristjani, they gain their confidence and their identity by what they do for God, not because for what they do, because who they are in Christ. Ħanidilkom aħwa. Il-mulej li verament qed jallimni kif jiċċassani dal-aħħar.
Bħalma tafu intom, l-erba li għaddejjeni għamilt messaġġ li nirringrazzja Alla ħafna nies għalu li liberiko. Umu imxi. Tant qed inkun biżi bil-ministeru prattikament li jew meta nkun insuq fil-karozza jew qed ninħasel jew qed naħsel snini jew just qed niekol, I have to I'm learning, I'm teaching myself that I am loved at that moment. That means I don't have to do some great thing for the ministry to feel loved. Anka, waħda mill-iżbalji oħra li jagħmlu ħafna Kristjani. U jekk intom koppja jew arajjes jew miż-żewġin, tagħmlux dan l-iżbal. Ħafna Kristjani jiżżewġu u hekk għandek tagħmel tiżżewweġ jekk inti għarus jew għarusa. Ma nistalla. U jispiċċaw. Ix-xitan iwaqqak f'kundanna għax m'intix qattaħin biżejjed mal-mulej. Għax m'intix taqra biżejjed il-Bibja. Ifmu għadi, żommu abbalanċjata, ok? Ġifieri ħadd ma jaqbad l-messaġġ waħdu u deċiżi. Ifmu l-konċett. Jispiċċaw jabbandunaw familja. Jabbandunaw l-ululidhom. Jabbandunaw il-martom. Jabbandunaw ir-rwol ta' missier, ta' iben, jew ta' mara. U jfarku l-familja. Waqt li qed issum u tex kemm qed titlob. Tidnejlek għaliex dak ix-xitan darba laba miegħi wkoll. Bissejda nilkom. U dan niftakar darba il-pastor tiegħi jew missier spiritwali li rabbini u nkoraġġini mbagħad immur il-Bible College. Darba qalli dal kliem, qalli brother, jew Gordon insomma. Qalli ħanejlek, qalli ħafna Kristjani semmejt allum anka fil-kors dal-għodu. Ħafna Kristjani jaħsbu li dej jirċievu il-qawwa tagħhom kemm jaħdmu għal-qawwa, kemm jisumu, kemm jitolbu. Sejna mhux qed ngħidlek lassumx u ma titlobx, jiena nsum kull ġimgħa u nitlob kontinwu. Għax it-talb mhux bistejt, talb ukoll tirċievi. Sewwa komunikazzjoni. Allura jispiċċaw. Their confidence bħalma qal Pawlu becomes in their righteousness, not in Christ's righteousness. Il-konfidenza u Pawlu dak li jgħid Filippin kapitolu 3 jgħid il-konfidenza tiegħi issa mhijiex f'dak li għamilt jien tajjeb, imma f'dak li għamel Kristu tajjeb għalija. Qed tifhmu? Niftakar di l-istorja tilkom kemm il-darba, imma tmur ukoll hand in hand biex talmek kemm inti out of your sonship għandek awtorità barkiet li rċevejt sempliċement għax int iben u bint fis-saltna. Meta darba jiena konna n-naħa l-oħra u kemm il-darba ngħidha dal-istorja. Konna qed nitolbu, ġejna t-talb, kont arkub tejja u kont qed insawwat lil nifsi u xitan ġijajni. Ġijajni nagħti xebali li nifsi. Missek tistħi, ara x'għamilt. Inti raġel talla. Kieku jkun jaf. Daqqa waħda nisma' xi ħadd jibda jimmanifesta fawwara. U jwerżaq u jgħajjel. Ix-xitan qal li tiġix tgħidli ħadmur taħli intu. Mela ma tafx x'għamilt int. Mbagħad nisma' vuċi oħra. Magnify the blood of Jesus. Olli ftakar minn int għalija inti bni ma tbiddel xejn. Tużawx dil-frażi biex issa tmur tagħmel li trid bħajtek taffeċ u tgerfex. Ftakar jiena ma kontx qed ngħix ħajja fid-dnub, ma żbaljajt bħalma tagħmlu ħafna intom. Sewwa kollha kemm aħna infatti. Imma x-xitan jużaħħa beda jużaħħa biex jikkundannani u jwaqqani self-righteousness għax issa jien ma jisħoqlix. Għax ma tlabx biżejjed, ma sonx biżejjed, ma mxejx tajjeb biżejjed. Tibda tinnota li inti x-xitan reġa' waqqak f'mentalità ta' opri
M'għadhomx opri Rumani issa saru opri Bibliċi. Kapiex spiritu ta' reliġjoni ieħor dak. U dak il-ħin kif il-mule għalli jolli d-dem ta' Kristu ftakar minn inti bħala ibni xorta dak ibni għalija inqum. U b'qawwa kbira, boldness kbira. Naqbad għand il-mana. U nikmanda dak id-demonju biex joħroġ minn ġafija u bdiet twerżaq u tagħti u tagħmel breakdancing. U kif tħares fajnejja twerżaq. Wara li nħelsit tiġi fuqi. U tgħid li pastor, sorry ta' jekk werzaqtu minn dawk il-ħmerijiet. Għark li ma importanti li xi ħaġa pastor. Għark li dak il-ħin meta tlab talija inti. Għark li taf mhux lilek rajt, taf li rajt il-Ġesu. Jiena u inti ix-xitan irid dejjem jisraqlek l-identità ta' eben. Meta Alla ħalaq il-Adam u Eva, rridhom joperaw fil-ġnien bħala uliet, mhux bħala għaddejja, bħala uliet. Il-Bibja tgħidlek li Adam u Eva kienu uliet Alla, mhux il-qaddejja Alla. Il-qaddejja huma l-anġli. Adam u Eva kienu uliet li fdalhom kollox li kien tiegħu f'idejhom. U meta Kristu reġa' ġie lura, meta ġi u rrestawra kollox lura għall-oriġinal, reġa' ġabek fl-istess livell ta' uliet kollox kull ma huwa tiegħi jibni. Huwa tiġa tiegħek. Halleluja! Għalhekk kemm aktar huwa kbir il-mulej, kemm hu ħani fil-ħnina tiegħu. U dak li l-mulej jridek tkun taf. Jekk inti xi ħadd sewwa preżenti u sew fuq il-YouTube jew televiżjoni li inti waqgħod f'dik il-mentalità ta' opri, jekk ma nagħmilx ma nħossniex tajjeb, jekk ma nagħmilx ma il-mulej ma jużanix, jekk ma nevanġelizzax, jekk ma nippritkax, jekk ma nkaċċix ix. Listen, sit down. Start learning who's your father and whom you are to him as a son and a daughter. Ħanejdukom aħwa. Il-bniedem li huwa eben ma tista' toħodlu qatt xejn. Qatt ma tista' toħodlu xejn li. Per eżempju, meta tisma' inti nies jiġejdulek jien naf xi ħadd riċenti smajt qalu ejja nifqgħu kull ma u ħalli naruhom. Xi tittorini lili? Lili, int kompetizzjoni miegħi qiegħed. Kemm int skjaf. Qatt ma tista' tikkompeti miegħi, qalbi, jien diġà għandi kollox. U dak li għandi ħadd ma jista' jħoduli għax sew lill-Missih ma tajtux jien lili nifsi. Amen, ħatma, min jħossu li qed jipprova jikkompeti ma' xi knisja, jew ma' xi pastor, jew ma' xi ministru, jew ma' xi human sister. Waqgħid skjaf. Waqgħid skjaf, għalhekk inti ma tista' qatt tgħir għad-don ta' ħadd ieħor, għaliex qed terta' don, inti ma tafx li għandek turrun. Qed tifhmu aħwa. Alleluja, alleluja. Grazie Gesù. Matteo kapitlu 6. Thank you Jesus. Qed titalmu xi ħaġa llejla. Il-mulej qed ikellmek, qed jgħidlek, qed jifisfislek xi ħaġa fl-ispirtu tiegħek biex jibnik u jinkoraġġik. Amen. Mela, Matteo 6. Vers ħanaqra wadi ħara. Vers 30. Mela jekk Alla jlibbes hekk imqar ħaxixa selvaġġa. Lillum hawn u għada tinxteħed fil-forn. Kemm aktar lilkom lilek ja nies ta' fidi żgħira. Alla jieħu ħsieb kollox fid-dinja. Alla wkoll jieħu ħsieb li anka werqa. Ixħut minnkom tex kemm bużuhom, tebgħux bużuhom dawk il-weraq ta' please. Il-ħaxix. Sigaretti wara. Stop French kissing Rothmans, Royals, Marlboro. Anyway, oops. ħajkollina dit jadi għat-television. Anyway. Tibqax bux ħaxix iktar. Halleluja. Thank you, Jesus. Mela l-mulet jgħidlek
pratikament jiena nieħu ħsieb kollox fid-dinja mhux ħa nieħu ħsieb lilek. Mhux ħa nieħu ħsieb lilek. Għaliex qed tibża, kemm min jaf kemm aħna bżajna li ċertu kont mhux ħajtħallas. Tħallas. Min kemm bżajna li ċertu affarijiet li mhux irranġaw. Dak kienu kombinazzjoni. Jew għandek Alla tant tajjeb li ħaħsiebek, ħenna lik u birkek ħafna iktar milli inti ħsib li ħajbirkek. Għax teġa qallek dak kollu huwa tiegħi. Alleluja. Mattew kapitlu 7. Skrittura din hemm lin-nies reliġjużi f'kampijiet anke evanġeliċi timma tantx iħobbu għad l-iskrittura. Iżimgħu għadi. Mattew 7 vers 11. Hemm oħra simili tagħha f'Luqa kapitlu 11. Mattew 7 vers 11 tgħid hekk isma'ha. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom. Tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba. Xi kultant ovvjament mhux kull ma jitolbuni uliedi nagħtihom għax ovvjament hemm l-ixju mbagħad ta' spoiling. Imma apparti li ovvjament jiena mhix il-Bank Ċentrali lanqas. Grazzi Mulej. Imma xi kultant ngħidulhom ħanxilek di. Pereżempju dil-ġimgħa ħriġt mat-tifel tiegħi. Llum qattajt ħin mat-tifel ieħor. Apparti li kuljum inqatta' ħin magħhom għada pereżempju ħammorru naraw film flimkien, jiena u tfal. Sewwa ħammorru noħorġu flimkien. U x'konna ngħidulhom ħanxilek dat-toy. It-tifel jgħidli forward. Because you're my son. Simple as that. Simply because you are my son. You don't have to feel like you have to earn it. Issa, jiena raġel ħażin u naħseb hekk. Aħseb wara l-mele qaddis. Kemm jaħseb iktar, kemm huwa ħafna aktar ġenerus. U qalbu tajba u mimlija tubija u jixtieq jara xitik. Li fil-vers kalma, ma jistax jitik iktar għax ġa dak kollox. Minti li tikollok dik it-tip ta' revelazzjoni u nkella perception li inti u jien anti ġati għaj kollox. Immunet ġetani kollox. Issa hawnhekk fejn ċertu reliġjużi ma toġobhomx l-Iskrittura, għax hawnhekk Ġesu jgħid missirkom li f'ismewt jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Bl-Inglis jgħidlek gives all things. Kulħadd says things. Only spiritual? Does God want you to have things? Come on, talk. Absolutely, He wants you to have things. As a matter of fact, it's already too late. He already told you you've got all things. Because all things that are mine belong to you. L-unika issue li Alla għandu is that He doesn't want things to have you. That's all. Imma ftakar meta Alla ħalaq id-dinja, Tom, things, kollox. Things. Allura, min jiġi jgħidlek għax ma nistgħux nitolbu għal barkit nitolbu jew nixtiequ barkit materjali, mi vera xejn. Ma jafux il-Bibja. Tifmu? U jwaqqaw f'kundanna mhux li ta'. Tifmu? Nifhem li hawn min they only want things. Sewwa, imma things Alla jridek jkollok things. U mhux things vera li aħna l-Bibja tgħidlek li Alla jipprovdilek dak kollu li għandek bżonn. Però ħa nassigurakom, ħafna minnkom għandkom affarijiet li m'għandkom bżonn. Xorta ħadtuha? Kemm minnkom intom tisbaw xarkom? Naw il ma jisbaħ xorta għad. Jista' jagħmilha tatu? Love you, brother. Amen. Kemm minnkom tisbaw xarkom? That's a thing you don't need. You still do it. Kemm minnkom għandkom karozza jew tnejn? M'għandkom saqaj? Għalfejn ma tuża saqaj. Kemm minnkom għandkom dar? Kemm il-kamra fiha? Kamra waħda biżejjed. Għaliex għandkom 20 kamra ġebija?
Tara kif għandkom ħafna things li m'għandkom ma tkollkom bżonnhom. Mela not just he gives you what you need, he gives you what you believe for. Imma Alla tinsix li Alla tiġatak id-dinja kollha. Imma tinsix bħala ibnu, bħala bintu. Alla m'għandux problema li jkollok things, basta qalbek huwa tiegħu. Netza qalbek huwa ta' Kristu. Amen, halleluja. Intom x'taħsbu li Alla ħalaq id-dinja għad-demonju għal qaddejja tad-demonju biex jgawdu huma? Alla ħalaq id-dinja għallu li jidu biex jgawdu huma. Amen. U jkunu stewards tajbin, ovvjament. Jkunu stewards, managers tajba. Amen. Grazzi Ġesu. Fil-ktib tal-Luqa, kapitlu 11, vers 13, l-iskless sejt, mela jekk intom nisħżina tafu tagħtu lulidkom ħwejjeġ tajba. Kemm aktar missirkom li fisma wieħed jagħti issa l-Ispirtu Santu lil dawk li jitolbu. L-Ispirtu Santu. Isimgħuni aħwa, l-Ispirtu Santu huwa kreatur ta' Alla jikkrea. Ftakar l-Ispirtu Santu, il-kelma tal-Alla tgħidlek. Alla qal u l-Ispirtu Santu jħoverja fuq il-kelma. Aħna nafu li Kristu l-Missier u l-Ispirtu Santu ma' Trinità. L-Ispirtu Santu Alla tajulek ta'. Alla ta' l-Ispirtu Santu ta' not just a little bit. Mux xi ħamen babajda jisima Ġiġi ta' dak. U ta' tidmaħħa il-alf kull fil-ħodu. L-Ispirtu Santu tak ta'. Hello, and some of you are still not getting this. Tak l-Ispirtu Santu. L-istess Spiritu li għajjem il-Kristu mill-imwiet. U taf xib ta' mwitu, mux tal-oddolorata, minn aħ l-infern, għajmu u taħlilek dak l-Ispirtu Santu. Halleluja. Ej li jek dak l-Ispirtu Santu, xista jżom l-ura minnek. L-Ispirtu Santu tak ta'. Hello, amen. Grazzi mulej għadis. Iġveri jek tak l-Ispiritu Santu u l-Skrittura tgħid issa narawha. Jek tak l-Ispiritu Santu. Goodness gracious, Ispiritu Santu. My God. Jien għandi l-Ispiritu Santu. That is huge, man. And woman. L-Ispiritu Santu ta' jien għandi. Per eżempju, illum morna namdu uħt, għax għada ħassifer. Kont għadni kif niġi namel kors ta' kletzija fuq l-Ushers u Greeters. U kont fil-ġizem għet nħosni mashed potato. Sawa? I'm amazed. Ma jfizzax għax ħassejtni għajjen l-Spiritu Santu tal-laq. Baqa. Għax, meta ta' għamdet, dik tarqed b'dinja oħra. U kieku ma żammejniex, kienet issir bwaddasa. Għax Ispiritu Santu niżel fuqha, sewwa ngħid iżdi. Sewwa u bdejt nalla tinżommu għadi għax jaħsbu li qtilnija kif minnija. Għaliex, għax kif l-Ispiritu Santu ġi fuqha, għażek, out. Fl-ilma ki joġbok ta' stajt għamil ta' s-sakkem spennajina fuq il-blada. Dafem, il-veġ ġara, l-Ispiritu Santu. U għek bdejt nejt, kemmu kbir il-mulej. Mamma mia, anka meta jina nħosni patata, xorta patata anointed. Amen? Jina patata bil-patata anointed. Oops, issa, we stirred up some religious devils there. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Matteo 12. Da, biex il-mulej dar id-ninejt illu, fuq dar id-nitkellem, biex ifakkarkom li jintom olijiet. You are his precious son. You are his precious daughter. Hallelujah. Tajjeb li jena naħdem għal-mulej. Tajjeb li jena namel ministeru. Imma fl-axar mill-axar, jena l-ulidi ridom miħaj, mux għax ħannara xħajamlu. Għax mulidi. Ridna naqom miħaj, mux ħalli jixxitaw il-platni. Għax mulidi. U għax huma ulidi joperaw b'konfidenza li jena fid-dar tal-papa. Jena ben. Jina bint. Amen. Grazzi Ġesu. Matteo 12.
Vers 12. Isma' wa xi tajt l-iskrittura saħħa. Jiswa wieħed ifejjaq nar is-sibt. Iżda hu qalhom min minnkom kollu naġa u taqalu f'ħofra s-sibt ma jmurx jaqbad u jtellaħħa. Hija prezzjuża naġa? Imma jekk kemm jiswa iktar il-bniedem minn naġa. Kemm tiswa iktar int minn naġa. Mela jiswa iva nhar is-sibt tagħmel il-ġid. Dak kien il-kunċett huwa għax ir-reliġjużi l-lut skandalizzaw ruħhom għax fejjaq il xi ħadd fis-sabat. Imma daw insew li Ġesu Kristu huwa nnifsu is-sabat. Is-sabat kienet idur fosthom biex isibu l-mistrieħ. U għalhekk qallhom ejjew għandi l-koll intinsabu imtaqlin u mħabbtin biex jien antikom is-sabat li intom qed tfittxu. Il-mistrieħ. Amen, halleluja. Ħanorikom fi ktib ta' Rumani, marru hemmhekk Rumani. I love, taġobni ħafna din skrittura. Rumani 8. Rumani 8. Illum il-kelma tal-mulej hija kemm aktar. Kemm aktar. Kemm Alla l-mulej jrid jagħtik aktar, jurik aktar. Waħda mill-aħwa qasmet kelma li poġġela l-mulej f'qalba llum qabel is-service. Ejja u tlobni u tara li jiena norik affarijiet ħafna aktar li int ma tafx bihom. We serve the God of not good, above. Mux of many things, of abundance. Aħna għadu Alla ta' abbondanza. Ismawni aħwa, jekk inti qalbek tkun sew qudiem Alla, mux Alla irid ibirkek, l-iskrittura tgħidlek, Alla ma jridx iżomm l-ebda ġid minnek. Fis-Salmi 84, 84, vers 11 tgħidik, tgħid no good thing does he withhold from you. From those who walk uprightly, bl-Ingliż tgħidlek. Imma il-kelma righteousness, uprightly ġifieri standing, ġifieri dawk li qegħdin f'pożizzjoni favorevoli miegħu. Min huma dawk li għandhom pożizzjoni favorevoli mal-Alla? L-uliet. L-ebda ġid ma jrid iżomm minnek il-mulej ma dawk li għandhom pożizzjoni ta' uliet. Halleluja! U inti x'taħseb li Alla ħajbirkek? Le, tiġa birikni. Inti x'taħseb li Alla ħajfejqek? Le, tiġa fejjaqni. Tgħid mhux ħajaħfel lilek? Vera, għax tiġa maħfu. Tifhem? Tgħid mhux ħajbirkek ukoll, tgħid mhux ħajtik xi karozza jew ħajtik xi dar, u tgħid mhux ħajtik xi ġob u ejja irringrazzja l-Alla li tikresna għall-art. Issa, dejjem tirringrazzja l-Alla ta' kull ħaġa, imma ma jfissirx li Alla m'għandux ħafna aktar. Ftakara dik mela ovvja. U tajjeb tali tibda mill-knis. Ħalli meta tkun hemm fuq, tiftakar li kulħadd għandu bidu. Sewwa, tajjeb ta' ġifieri. U qed ngħidlek għall-knis, mhux għax il-knis huwa xi xogħol huwa ħażin, għax all-aħħar ma jkunx nies jikinsu u jnatfu u jieħdu ħsieb. Imma qed ngħidlek dal-kliem huwa għaliex tagħmel x'tagħmel fis-saltna bħala eben dejjem hemm aktar. Imma tittopera bħala eben l-ewwel. Tittopera bħala eben l-ewwel, bħala bint l-ewwel. Amen? Grazzi bula qaddis. Thank you Jesus. Rumani kapitlu 8. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh tafa di. Ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu f'kollox jaħdem jitfid għal-ġid. Għal-ġid. X'irid il-mulej għalik? Ġid. That's it, ġid. Alla tal-ġid. Halleluja. Xinajt, vers 31. Xinajt mela qoddim dan kollu, jekk Alla huwa magħna, min jista' jkun kontra tagħna? Isimgħuha, li lanqas lill-libru stess ma ħafira, imma ta' ħalina l-koll
Kemm aktar jatina kollox miegħu. Għalhekk l-ewwel semmejtilkom l-Ispirtu Santu. L-iktar ħaġa żgħiża li s-sema kellha hija Ġesu. Alla tajulek. Jekk dak l-ibnu għażiż Ġesu, xemm iktar għażiż li ħajżomm minnek. Jekk dak l-ibnu, isimgħuni aħwa. Jiena nirringrazzja Alla, għandi dar, għandi karozza, għandi ruxmata Playmobil. Hallelujah, praise the Lord. Għandi ħafna things. I have many things. Għandi l-biz, sabiħ għax ħobb nilbes tajjeb. Praise God. Għandi zraben. Min kollox għandi. ċpibet, ġizrajjen, min kollox. Mother things. Xi fissru da kollu? Xej. Ġas ħajkun hemm munsel trapp wara li jinħaraq kollox. Sewwa. Imma l-libni qatt ma ħantihulek da. Nabda wieħed minnhom. Mela li dal-munsel trapp x'jiswa fajna jalla meta takki l-iktar ħaġa żgħiża li kien hemm fis-sema. Il-libnu. U Alla dak iridek kun taf. Għax xi kultant nisma' Kristjani jgħidu they think that God is Father Christmas. Father Christmas does not exist, but Father God does. It's not about Father Christmas. It's about having a revelation that I am in the Son, in the Father's house, and He already gave me everything that belongs to Him. Li hija revelazzjoni li jiena ibn fid-dar tal-missier li hu stess minn fommu qal dak kollu huwa tiegħi huwa tiegħek. That's it. That's it. Sekk inti vera ibn, mela Alla tiġetak kollox. Tik tiġawwa kollu tiegħek. Alleluja. Ħana qaralkom l-aħħar waħda. Morru fi ktib ta' Lut, kapitlu 9. Anzi, ħana bżu għadik. Le, ħana għamlu. Għax powerful da, xun badda spiċa namel priċ oħra. Lut 9, morru għem. Vers 13. Vers 13. Jekk id-dem tal-mos u tal-gnides u l-irmid tal-oġla imraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem. Kemm aktar id-dem ta' Kristu li l-bispirtu da dejjem offra li nnifsu vittma safja lil Alla mhux biss jaħfillek nubietek tal-li wkoll ikkisser kull sens ta' kundanna mill-kuxjenza tiegħek. Kull sens ta' inferjorità. Dak ta' tfisser. Jnadda fil-kuxjenza tagħkom mill-emejjel mejta biex taqdu lil Alla ħaj. Isma'wa, mela once hemm ħafna emejjel li bħala anka għoliet inti tista' taqgħod attent. Ma tisbax tagħmilhom. Jgħidulhom emejjel mejta. Xi tfisser emejjel? Opri li minn barra jidru tajba, imma huma mejta. L-opri li inti tagħmel biex tipprova takkwista l-favur minn Alla huma mejta. L-opri li inti tagħmel ma li mhumiex inizjati, ispirati mill-Ispirtu Santu, m'hemmx in-nifs tal-Alla fihom, in-nifs tal-Alla huma mejta. Qed tifhmuha? Mela d-dem ta' Ġesu Kristu x'għamel ħafna aktar. Mhux biss aħna ġejna maħfura minn nubietna. Nħobb ngħidha di u għal dawk li intom ġodda jew qatt ma smajtuha ħa ngħidilkom. Ħafna jekk insaqsihom tgħidulhom għaliex Ġesu ġie fid-dinja biex imut għad nubieti, biex jaħfir lid nubieti. Mhux vera, mhux għalhekk ġie. Dik hija parti mill-benefiċċji, ma mhux għalhekk ġie. Number 1 taf għaliex ġie. Għax tant ħabb il-missier li rid jogħġbu. Jiena għaliex ġejt biex nagħmel l-opri ta' missieri. Jiena ma ngħid xejn ħlief dak li nisma' l-missieri jgħid. U mir-relazzjoni ħelti ta' eben li Ġesu kellu u għandu mal-missier twilidna jiena u int. Mill-frott ta' sonship
He made us all sons and daughters. A slave, anka l-iskrittura tajda di, a slave will only give birth to slaves. Now let me give you a small thing. Ponder it, pray upon it. There are many churches that operate as slaves. Because the one who preaches up here, his mentality is slave, and they produce slaves. I'm a son of the king. You can take nothing away from me because everything I have, Daddy gave it to me. La tista tatini identità u laqqas tista toħod l-identità għax identità tiegħi ġejja minn għandha l-Missih. Għalhekk ma nista' ngħira l-ħadd. Impossibbli ngħiri. Ma nista' nobgħod il-ħadd. Ma nista' nħossni f'kompetizzjoni ma' ħadd. Kif tista' tikkompeti ma' dak li għandu diġà kollox? Kulħadd jgħid jien għandi kollox. Dak kollu huwa tal-Missier. Ta' ħlili. Halleluja. Gloria l-Mulej. Gloria lilek Missi Qadis. Thank you, Jesus. Romania 5 u nispiċċa bdi. Romania 5. Vers 17, din naħseb hija l-iktar skrittura favorita tiegħi fil-Bibja kollha. Number one, most favorite scripture. Jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permessa dak il-wieħed qed jitkellem Alla dan. Kemm aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għad isaltnu f'din il-ħajja. Permessa dak il-wieħed Ġesu Kristu. Min isaltan? Il-qaddejja jew l-ulied? L-ulied. Għalhekk kien hawn intom mżejħin biex insaltnu. Għax aħna għandna Abba Daddy Missier. U nsaltnu bħala ulied. Halleluja, glorja l-Mulej. Amen. Ejja nagħlqu għajnejna. Ejja nirringrazzjaw il-Mulej. Għalhekk illum inti Alla jridek tfiq. Alla jridek ħieles. Alla jħobbok, ma jistax jħobbok iktar diġà minn diġà ħabbek. Min Alla jħobbni pastor. Miġnun warajk. Issa tiskandalizzaw xuħukom darba, smart l-ispirtu tiegħi fil-Mulej, jgħidli, kont għadni l-Amerika, għadni vjaġġa, u kont għadni rifletti fuq dal-messaġġ li mħabba tal-Missih. U nisma l-Mulej fil-spirtu tiegħi jgħidli, I am mad, li in love with you. I'm crazy in love with you. Brothers and sisters, ħadd f'sensieħ ma jmut għall-dewwa tiegħu. You have to be mad to die for the very ones that hated you. Dik hija l-imħabba tal-Missih. Mhux tab xejn il-Bibja tgħidlek meta wieħed minn ulidu jerġa' lura fil-ġenna l-anġli jagħmlu festa u jerġgħu jiskru minħabba fik. Amen. Jekk hawn xi ħadd lejla tgħidli pastor jiena nixtieq għandi bżonn nixtieq nikber iktar fir-rivelazzjoni bħala jiena eben u bħala bint. U l-imħabba tal-Missier lejja u xi ħadd lejla jgħidli dak li pastor jiena għandi bżonn nikber f'di. Għandi bżonn nikber f'di r-revelazzjoni. Ismawni fil-verża sal-kelma, ejja nkunu onesti. Kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna. Amen. U jekk inti tikber bħala iben ma jonqosok xejn, mhux jekk tikber bħala qaddej. Mbagħad taqdi without expecting because you already have everything. Do you understand? Diġà għandek kollox. Jekk hawn xi ħadd illejla jgħidli pastor, illum nixtieq insir naf il dan il-Mulej, il dan il-Ġesu, il dan il-Missier ta' abbundanza. Alla huwa bombastiku men. Dan huwa l-Missier li iħobb lilek.
Inti ħsib li waqafu ħobbok għax baljajt. Ara, ħani, let me set you free right now. Aħna kollha nemnu li Alla huwa etern, sewwa? Il-Bibja tgħidha dik. Huwa barra miż-żmien. Huwa barra mill-bieraħ, barra mill-lum u barra minn għada. Kemm hawn minnkom tafu li Alla tiġa ra l-għada tiegħek? Xorta ħabbe? Kemm hawn minnkom tafu li tiġa ra il-ġimgħa d-dieħla tiegħek? Taf li xorta ħabbe? Taf li xorta jgħalek aziz u aziza, prezzjuż u prezzjuża. Taf li ma tbiddel xejn lejk. Allura once li inti taf li diġà ħabbek anka forsi fl-isbal li ħad ispiċċa tagħmel għada u pedada. Tistrieħ. You stop working. Tiqaf taħseb li ma jisħoqlokx. Mhux ovvja mingħajr Kristu ma jisħoqlokx, mela ovvjament. Imma Kristu samlek denju. Dak kollu li huwa tiegħu għalhekk huwa tiegħek. Spiritualment, emozjonalment u bla misħija, materjalment, iva. Kollox huwa tiegħu għax m'hemm xejn tax-xitan. U dak kollu li għandu xitan fidejh bħalissa għax saraqa minn xi Kristjani blaħ. Li ma jafx il-wir tiegħu bħala ben. Amen? Ħajja nqumu b'wifqa. Hallelujah. Thank you, Lord. Irrangrazzjaw il-mulej, missi qadis. Ngrazzjawk mulej. Kemm min kbir mulej. Moħħna ma jistax jifhmu. Kemm għamilt ġid għalina mulej. Tajtna kollox. Niftakar fl-iskrittura fil-ktib tal-Luqa. Kmisser Żbar 13. Fejn Ġesu jgħid, merħla ċkejkna. Ma tafux li l-missier rrid jagħtikom is-saltna. Mhux nofs is-saltna dan, is-saltna kollha. This can get you drunk right now. Hallelujah. Għaddifmu, is-saltna kollha ta' jrid jagħtik. Tiġa tajjilek ta'. Mela jna xi nagħmel? Nikber fir-revelazzjoni ħajda kollu li diġà Alla tiġa tani jiena ngħixu, nesperjenzah. Amen. Missi qaddis ingrazzjawk. Tal-kobor tal-grazzja tat-tjubija tiegħek. Ġessu, xwird kbir int xtrajt għalina b'demmek aziz. Xwird kbir int ħallejtilna. Xwird kbir int għamiltna parti minnu. Għatina mulej din ir-revelazzjoni biex ngħixu ħilsa mill-obbligi tal-opri għalkemm naħdmu imma naħdmu bħala quliet. B'ringrazzjament. Mulej qaddis. Mulej għal daw kollha li qed jisimgħu dal-messaġġ li jixtiequ jsiru jafuk, jesperjenzawk. Nitolbu din it-talba għalihom li jsiru jafuk ukoll. Jekk inti tara dan il-messaġġ u tixtieq f'ħajtek tgħid il-Ġesu jiġi f'ħajtek, ħatibda tgawdi minn dan il-wirt kbir li Alla għandu għalik. Qiegħed talba warajja issa stess. Missi qaddis, nirringrazzjak tal-wirt u l-ġid kbir li inti tajtni. Fi Kristu Ġesu u b'Ġesu Kristu. Grazzi mulej tal-maħfra tad-nobieti. Grazzi mulej li inti mittalija fuq is-salib. U li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Illum indur b'qalbi kollha lejk Ġesu. Aħfir lin-nobieti. Imlini bil-Spiritu tiegħek. Mulej jiena nindem u ndur lejk b'qalbi kollha biex nibda ngawdi dan il-wirt ta' iben bint tiegħek fi Kristu. Grazzi mulej, inti għamil da kollu anka meta ma kienx jistħoqli. Kemm aktar inti xtieq tagħmel lejja llum li għaraftek u ngħid iva għall-ibnek Ġesu. Irċivi glorja u tifħir minn qalbi f'isem Ġesu Kristu u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen. Jekk inti qed talba minn qalbek illum salvat, immuret minn ġdid, nubietek maħfura, ismek ġie miktub fil-ktib tal-ħajja. Illum inti tisejjaħ iben u għal minu iben u bint Alla jgħidlek dak kollu huwa tiegħi huwa tiegħek. Gawdih. Ġib glorja lil Alla. Immaneġġjah tajjeb. Kollu spiritualment, evangelment, materjalment u x'inhu? Għax għalik Alla ħalqu biex gawdihin. U dejjem tagħti glorja lilu. Amen. God bless you aħwa ta' YouTube u Facebook. Il-paċi magħkom narawkom. Hallelujah. Nfakrukom. Għada għanna maħna l-Evangelist Fabian Grek għada fil-ħodu
U jekk għalajt il-ġimgħa dieħla tibda l-konferenza, l-Faith Explosion Conference ma' Bishop Tom u Sonja Brown mill-Amerika, Bishop Stephen Lynn Evans minn ġewwa l-Ingilterra u fuq 21 kelliema hawnhekk ukoll lokali ejjew l-erba' filgħodu tibda fid-9 ta' filgħodu mill-erba' sas-sibt mid-9 sas-sija u nofs mbagħad mill-5 il qudiem. Pija narawkom. God bless you.